Pa' jizna u għamsejjes fuq vizjoni ambientali li sal-2050 pa' jizna jkun ħeles mil-karbonju. Dan intqal mil-Ministru l-Energija u l-Mamajkil Farruġa, waqt l-estimmi tal-Budget d sanaddiħla. Għal kritika tal oppożizzjoni Nazjonalista li qalet li l-kontijiet tal dawlu li l il-Ministru Farruġa u iġepek. Tiftakru meta tavutajttu bil-qalb biex jolaw il-kontijiet? Kultant, mill-Oppozzizjoni tajt li trit. Nima L-oppozizjoni u ma. Illi t-tariffi ta' dawl u ma' il-raba l-orħos fost il-membri stati. Mattuiex. L-imma jajduxu u ma' illi t-tariffi ta' dawl huma ma' it-tini l-orħos fi' zona euro. Il-deputat laburista Mirjam Dalli laqet il-fat kif il-sanaddi jħna sej jitkomplu skemi ta' djar privati li investu f'enerġija rinnovabli. L-installazzjoni ta' izjet charging pillars fil għana għanda tkun ta' priorita. U għalek li għalija u għappozittif li l-gvern għetjara li matu li s-sena d-diħla jestendi il-numru ta' charging pillars. u 130 charging pillar madwar Malta u għawdex, għet inċentif ta' vera għal-min irrit daħħal karotza elettrika u sal-lum għat tħassib ta' fejn ser jitċarġja id deputat laborista ġew mizzi għal kif taħt gvern laborista fil-qasam tal-ilma sar ħafna tibdil fl-impjanti ta' dranaġġ foston fl-impjanta barkat u f'dak ta' għawdex. Il-nies ta' dak l-akwati ma' setu xis-saporti l-irwejja, aħna rajna u għattakajna il-problema u vesejna ħafna fil-fat l ewwel problema li k'nem kretet t-tġi mil tal-animali u rajna li k'nem problema, -problema fl-impjant ġo biex insolvu problema ta' u deċ xallim bat jekk kon suċess kif kienet suċess, un bat namlu l-istess fl ta' barkat.